Fl-aħħar ta' Novembru, iż-żewġ ċippi storiċi li kienu instabu f'pajjiżna sekli ilu se jkunu firja unika fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Dawn iċ-ċippi magħrufin mad-dinja kollha serġu jkunu ħdej xulxin għal ftit ta' żmien ieħor wara li għal din l-aħħar sena kienu f'Abu Dhabi fl-Emirati Arab Magħquda. Tkellimna mal-manager ta' Heritage Malta għall-Arkeoloġija u l-Istorja Naturali, Sherin Sultana, li spjegatilna l-importanza dawn l-artifatti storiċi. U magħmul minn żewġ biċċiet, il-bażi li hija kwadra u fuq għandu jisu forma ta' kandelabru li huwa dekorat sabiħ magħmul mill-irħam u għandu fuq il-bażi hemm żewġ iskrizzjonijiet, iskrizzjoni bil-Feniċi u oħra bil-Grik. Ispjegat kif dawn iċ-ċippi dak bl-iskrizzjoni bil-Grik postu fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt u dak bl-iskrizzjoni bil-Feniċju postu fil-Mużew tal-Louvre f'Pariġi. Il-librar li kien hemm jħossib il-Biblioteka Pubblika ta' Malta kien ara illi il-ċippus huwa importanti minħabba illi ġie deċifrat il-lingwa Feniċa minnu għax għandu żewġ inskrizzjonijiet, waħda bil-Feniċa u waħda mill-Grik. U kien Franċiż li kien iddeċifrah. Allura dal-librar illi kien Franċiż ukoll fuq dana tal-Gran Mastru de Rohan batu wieħed miċ-ċippi Franza. Dak iż-żmien ma kienx intbagħat il-Louvre, għax il-Louvre kien għadu ma fetaħx, imma kien intbagħat fl-akkademja li kienu jistudjaw il-lingwi. Eventwalment dak li intbagħat Franza spiċċa l-Louvre u ta' Malta baqa' Malta.